Il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar għadu mingħajr segretarju eżekuttiv għaliex wara li tmexxija ġdida ħadet il-ġurament is-segretarju eżekuttiv li kien hemm tneħħa u floku ma nħatar ħadd. Fi kliem Stefan Bontempo li skop ewlieni ta' daw il-manuvri huwa biex il-Kunsill Lokali b'maġġoranza Laburista ma jkunux jistgħu jitmexxew kif suppost. Ikellim ewlieni Laburista semgħu wkoll kif minkejja kull pressjoni li saret, il-Kunsill Lokali ta' Ħalkirkop għadu koll mingħajr segretarju eżekuttiv. Fid-dawl ta' dan kollu l-Partit Laburista fakkar dak li Lorenz Gonzi qal qabel l-aħħar elezzjoni tal-Kunsill Lokali f'Marzu li għadda, meta ddikjara li l-essien il-Kunsill Lokali tal-Mosta jekk dan ikollu maġġoranza nazzjonalista. Stefan Bontempo fakkar kif il-Prim Ministru wkoll il-Ministru responsabbli mill-Kunsilli Lokali u aktar ma jgħaddi żmien aktar qed jikkonferma li ddiskrimina mal-Kunsilli Lokali b'maġġoranza Laburista.